Sbieħ nhar il-ġimgħa li għadda żewġ tiżwiemel tal-Malta Polo Club li kienu qed jinżammu f'paddock tal-Malta Equidrome ġew irrappurtati nieqsa u s'issa qatt ma nstab l-ebda ħiel x'seta' sar minnhom. Jeremy Besankom, membru tal-Malta Polo Club, spjega kif bejn l-4 u l-4:nofs tal-ġimgħa filgħodu iż-żwiemel kienu fil-paddock għax sidin oħrajn li jitilqu żwiemel fil-paddocks idejhom rawhom sa dak il-ħin u qalilna li żwiemel huma proprjetà tal-Malta Polo Club u li nxtraw bl-għajnuna finanzjarja ta' Equestri Malta. Għalkemm l-ewwel ħsieb meta ma rawhomx fil-paddock kien li dawn setgħu ħarġu, però il-fatt li kienu neqsin il-katina u l-katnazz li jalqu l-paddock kien irriżulta li dawn insterqu. Immedjatament sar rapport lill-Pulizija iżda s'issa qatt ma kellhom l-ebda informazzjoni li tindika x'seta' sar minnhom jew fejn qegħdin. Jeremy konferma wkoll li kienu ġew irrappurtati nieqsa pjanċi ta' van mill-post li wkoll hi koinċidenza kbira u qal li n-nuqqas ta' dawn iż-żwiemel qed jinħass minn kulħadd, inkluż dawk li kienu jitalmu fuqhom hekk kif kienu parti integrali mill-Akkademja ta' Taħriġ għal dawk li xtaqu jibdew jipprattikaw dan l-isport. Iż-żwiemel ilhom magħna għal kważi 3 snin, ġew minn Franza, il-valur tagħhom ovvjament huwa valur sostanzjali huwa madwar 8,000 euro, imma għall-klabb mhuwiex il-valur ta' flus at this point huwa il-valur taż-żiemel li kien parti integrali mill-akkademja tagħna. Il-Malta Polo Club qed joffri rigal ta' 1,000 euro jekk xi ħadd għandu informazzjoni li twassal għar-ritorn ta' dawn iż-żwiemel qawwin u sħaħ, iżda s'issa għadu ma kien hemm l-ebda rispons f'dan ir-rigward. Viżibilment emozzjonat, Jeremy għamel appell ukoll li f'dan l-istadju għas-serħan tal-moħħ tagħhom u ta' sidien oħrajn kull informazzjoni dwar seta' ġara hija apprezzata. Nixtiequ naraw daw iż-żwiemel irritornati qawwijin u sħaħ, però jekk qed ġara xi ħaġa minnhom li daw iż-żwiemel inqatlu, għalmenu nixtiequ iktar informazzjoni biex din il-problema ma terġax isseħħ għal serħan tal-moħħ tas-sidien taż-żwiemel kollha.